dak imur lilin. Ġifieri il-Maltin li jgħixu barra mal-Maltin ta' Malta jagħmlu n-nazzjon Maltija. In-nazzjon Maltija hemm xerdin. Id-diaspora wkoll. Id-diaspora wkoll. U di importanti ħafna. Illum anke fil-Knisja għandna dawk ngħidulhom parroċċi tal-lingwi. Tal-ekku. Ġifieri dawk li tkellmu bl-Ingliż, dawk bit-Taljan, il-bqija, parroċċi tal-lingwi. Wieħed jara Biex tissupera t-territorju. Biex tissupera t-territorju. Fid-daħla tal-belt. Ħafna Malti, meta hawnhekk il-Papa wasal sa fi Pjazza San George, il-Papa tikum mill-qoħ bl-ilwien tal-Istat tal-Vatikan. Il-bandiera bajda bl-isfel naraw il-Papa dieħel fil-Pjazza San George fi hawnhekk ukoll hawn folla mdaqsa li tilqa l-dusija tiegħu Papa Franġisku. U għandu jkun hemm l-orkestra taż-żgħażagħ. Iva. U fil-fatt hemm tinda kbira jekk fimt sewwa hija tinda li taħta hemm l-orkestra, ekku. Preparati bil-partituri u bl-istrumenti tagħhom. Il-Papa rek wasal quddiem il-bibin ewlenin tal-palazz. Il-palazz li huwa il-palazz li semmejna qabel b'ħafna nomenklaturi. U il-Pop Mobil dieħla propju fil-palazz. Il-Pop Mobil dieħla fil-palazz. Jidħol jaqaf fil-kortiles hawnhekk fil-bitħa jkun jista' jinżel u biex jitla fuq allura llum hemm il-lift biex jitla naturalment. Probabbilment. Għalkemm dak it-taraġġ huwa taraġġ baxx, kienu jitilgħu bil-korazzi. Le, ma hemm il-lift hemm il-lift. Dan huwa l-moment fejn il-Papa jidħol issa fil-bitħa tal-palazz fejn hawnhekk se jkun qiegħed jinżel minn fuq il-Pop Mobil biex Intaraw anke kullum kien għamlu r-rampi. Iva. Jevitaw kemm jistgħu turġien. Fil-kurutur viċin fejn kienet is-sala fejn hemm is-sala tal-Arazzi. Ekku fil-fatt issa il-Papa se jkun qiegħed jersaq bil-mod il-mod flimkien mal-President George Vella u s-Sinjora Miriam Vella għal sala fejn fiha se jkun qiegħed jisiru wkoll allura il-mument ta' skambi bejn il-dosija tiegħu il-Papa u anke wkoll il-President George Vella u jitlu flimkien għas-sala tal-ambasċaturi. Għonek se jkunu issa deħlin għas-sala tal-ambasċaturi fejn il-President George Vella u anki wkoll is-Sinjura Miriam Vella biex bil-mod. Tebri ngħidu li bħalissa l-palazz Prof. Simanġor hemm parti żgħira minnu biss qed tintuża. Wieħed minn 10 fil-fatt tal-palazz għax għadu għaddej x-xogħol ta' restaw. Però Xar ħafna restaw. Pereżempju hemmhekk dawk il-pannelli li jidhru dawk hemmhekk hemm ħafna pitturi importanti li jfakru ġrajiet Maltin ewlenin. Naraw kol fl-isfond. Manke l-bixra ta' wiċċ il-Papa qed tarawha hekk bixra ta' ferħ bixra. Kuntent, ferħan li fl-aħħar ġiet l-okkażjoni li jiġi Malta ta' veru. Da protokoll fl-imkien ma' Sur Aron Zara, il-ċermen tal-Kumitat Organizzattiv ta' dina żjara. Hawnhekk daħal fis-sala tal-ambasċaturi. Tal-ambasċaturi, ekku, is-sala tal-ambasċaturi li fija hemm ħafna pitturi importanti hemm pereżempju ta' Favre il-pittura il-Gran Mastru Lilla damjina tal-infitaħ tal-imdejna ġifieri sar kważi 300 years wara imma tara l-konverzazzjoni amikevoli fraterna. U probabbilment qed jgħidlu fuq ir-restawr qed ħares il fuq. Let's go. Forsi, ma nistax qed fuq qegħdin jitkellmu ma' konverzazzjoni interessanti ħafna bejn il-President u l-dusija tiegħu il-Papa nnifsu. Minkejja li l-Papa huwa ubli ħafna jinteressa ruħu ħafna fl-arti u anke wkoll fil-mużika. Il-Papa minkejja li ġej mix-xjenzi iħobb ħafna l-arti u japprezza ħafna l-arti hawnhekk il-mument għal ritratti uffiċjali. Għax aħna ngħidu kostitut politika. Ma nafx hemm xi diskorsi jew xi dan. Se jkun hemm diskorsi aktar tard. Għalissa ma nebda diskorsi Kostituzzjoni aħna ngħidu politikament il-President mhuwiex l-primus inter pares imma
Imma f'ċerimonji statali il-President ikollu ikun prominentissimu mbagħad kostituzzjonalment bħala l-kap tal-Istat, bħala l-kap tal-Istat iżgur. L-għet naħna t-nipresċindu mill-politika ġifieri. Xinten, ħaġa oħra. Ħaġa oħra. U għed irid jgħid ukoll li